Il-Prim-Ministru Fenek Adami kellu laqatu koll wara l-ħatratijaw ma l-kapiet ta' departimenti li taħt l-uffiċju tal-Prim-Ministru. Dawn kienu ma segretarju amministrativ Joe Samud, ma l-kmandant ta task Force il-Koronel Moris Kallija, ma l-kmandant tal-Forzi Armati il-Koronel Jones Piteri, u ma deputat-kommissarju tal pulizija Antni Mifsud Tomasi. L-avukat edi fene kadami twilet f'Birkirkara fis-7 ta' frar tal-1934 minn familja ta' ħaddim. Kiseb l-edukazzjoni tiegħu fil-kulleġġ ta' Sana Luigi u wara fl-Università ta' Malta fejn kiseb il-laureata avukat fl-1958. Tliet snin wara daħal fi xena politika meta ġielet president tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista f'Birkirkara u għek kontesta l elezzjonijiet ġenerali tal-1962 u l-1966. Fl-1969 kien ġi kooptit fil-parlament wara il-mewt ta' deputat nazjonalista George Caruana. Fl-elezzjoni tal-1971, tal-1976, tal-1981 tal u dik ta' narissibt li għadda ba' jieġi fl-elezzjonijiet ġenerali. Kem fl-elezzjoni tal-1981 u dik tal-axħar ġielet mizz distretti li kontesta u ġab l-akbarat ta' voti fost il-kandidati. Matul il-kariratijaw l-avukat Edi Fene kien editur tal-ġurnal il-poplu bejn l-1962 u l-1969. Il-membru tal-Ezekuttiv Nazjonali mill-1961 u fl-1975 nħatar bħala assistent segretarju ġenerali. F'Marzu tal-istess sena, bl-approvazzjoni ta' statuti ġdid tal-Partit Nazjonalista, nħatar bħala il-President tal-Kunsil ġenerali u tal-Kunsil Amministrativ. Eventualment ħarridni tal-Partit Nazjonalista Fideh meta fil-11 ta' Marzu tal-1977 ġielet bħala l-kap tal-Partit Nazjonalista wara ir-riżenja ta' Nutar George Borch Oliver unħatar kap tal l-Oppozizjoni. Fl-elezzjoni tal-1981 taħt it-mexija il-Partit Nazjonalista kien kiseb l-akbar għad ta' voti izda ma kisibx l-akbar għad ta' siġijiet. B'lemendi konstituzzjonali li saru fjannar li jadda, ġi as li l-partijt li jiksep l-akbarat ta' voti imesġi il-pajis kif il fatseħ f'din l-elezzjoni. L-avukat Edi Fene Kadami matu laċar snin li ilu imesġi il-partijt nazjonalista, zar diversi pajis baranin fuq diversi hedmit. Hasemu kol v diversi laqatu konferenzi u kellu kol bosta laqat ma' meċċeja politiċi baranin. Huwa kien inħatar ukoll koll il-viċi President tal-Unjoni tal-Partiti Demokristjani Ewropej. L-avukat Fenekadami Kadami huwa mizzewweċ l-meri u għandhom ħames titfal, erba subin u tifla. il prim ministru Edi Fene Kadami seri kellem l-nazzjon fxandira li se jamel minn fuq il-medzi kolla ta' xandir. Din xandira seri s-sir wara dan il-bulletin tal aħbarijiet I xandira ġieti rekordijata l-lumaran sinar fil-Berġa ta' Kastilja. Prezenti għal-dani rekording kienem fos l, l ki fosloħrajn ta ta membri tal amministrazzjoni tal-Partit Nazjonalista kifu kolli ċermen tal-autorità ta' xandir l-Avokat Joseph Mikalli Stafrace u membri uħra tal-autorità. Stitwara wara l-ħatra tiegħu bħala Prim Ministru l avokat fin indirizza konferenza tal abariet għal ġurnalisti Maltinu Baranin fir-kwartieri ġenerali tal-partit ftal tal, tal Wa li kien qed indirizza din il-konferenza tal-abariet bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. U wera sodisfazzjon tiegħu għar-rebħa fl-elezzjoni u li reazzjoni mal tħabbru ir riżultati kienet tal-poplu Malti li ħanif ta' serħan fil-pajjiż. Wa -u li l-poplu huwa ferħan ħafna li seru hemm din il-bidla fil-Gvern. Il-Prim-Ministru zetjajt li dan il-Gvern se rifittex konsensus u li jkun f'Malta demokrazija sħiħa u dritti demokratiċi. Wa li matul l-aħħar snin il-Partit Nazzjonalista ilu jilmenta minn tnaqir tal-prinċipi demokratiċi f'Malta. L-Avokat Finik għal li kieku ma sarux l-emendi fil-Kostituzzjoni li saru f'Jannar, din l-elezzjoni kienet tagħti l-istess riżultat pervers bħal 1981 u l-partijt nazjonalista bil-51% tal-preferenzi kienu kollu in assiġijiet fil-parlament. U għasosna li dan kien minħabba fit-babis fil distretti elettorali. Il-Prem-ministru e saħa li il-priorità il tal-gvern ija li jarġiħati drittijiet demokratiċi sħaħ l malta Wa għalli li fil-ferħ l-wera il-poplu ġapruħu tajjeb u dan jawgura tajjeb għal-ġajjini.